church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Uti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Int li oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt taħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox aħna nagħmlu l-qalb nsejħulek Missier, saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu l-wirt li inti wetna bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalna jekk jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien malli telquhom mis-Sinedriju, Pietru u Ġwanni marru għand sħabhom u għarfuhom b'dak kollu li l-qassisin il-kbar u x-xjugħ kienu qalulhom. Meta semgħu dan, il-koll flimkien ollew leħinhom lejn Alla u qalu: O Sit, int li għamilt is-sema, l-art, il-baħar u kull ma fihom. Int li nebbaħt bl-Ispirtu s-Santu lil David missierna, għaddej tiegħek, u b'fommu għedt: għaliex ixxewxu l-ġnus u l-popli jingħaqdu konfoffa waħda għal xejn. Qamu s-slaten tal-art u l-gbarat inġemgħu flimkien kontra l-mulej u l-Messija tiegħu. Għax ta' bilħaq, f'din il-belt Erodju Ponzju Pilatu ingħaqdu flimkien mal-pagani u n-nies ta' Iżrael kontra l-qaddej qaddis tiegħek Ġesu li inti kkonsagrajt biex jagħmlu dak kollu li bil-qawwa u r-rieda tiegħek iddestinajt minn qabel li kellu jsir. Issa mela mulej ħares lejn it-teddid tagħhom u għamel lil qaddejja tiegħek ixandru kelmtek bil-kuraġġ kollu. U miet tidek biex isiru fejqan u sinjali u mirakli permezz tal-isem tal-qaddej qaddis tiegħek Ġesu. Kif spiċċaw jitolbu, il-post fejn kienu miġbura teżżes u l-koll imtlew bl-Ispirtu s-Santu u bdew ixandru l-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Ħienja daw kollha li jistkennu fik, mulej, flimkien. Ħienja daw kollha li jistkennu fik, mulej. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli li jreddnu għal xejn. Is-slaten tal-art iqumu u l-gbarat jiftehmu bejniethom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Flimkien, ħienja daw kollha li jistkennu fik, mulej. Dak li hu fis-smewwiet jitħak bikom, il-mulej biċċajt jieħodhom. Imbagħad ikellimhom bil-erra, bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion l-għolja mqazza tiegħi. Flimkien, ħienja daw kollha li jistkennu fik, mulej. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u qalli
ibni int, jien illum nissiltek, itlobni u l-ġnus natik bwirtek u tru fl-art bi priża tiegħek. B'virga tal-ħadid int tkissirhom, bħal ġarra tal-fuħar frak tagħmilhom. Flimkien ħieni daw kollha li jiskennu fik, mulej. Jekk intom irġu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Kien hemm fost il-Fariżej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu, Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu wieġbu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Qallu Nikodemu, kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? Wieġbu Ġesu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u l-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, u dak li jitwieled mill-Ispirtu u spirtu. La tistaġibx jekk jiena ngħidlek qedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-rieħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu imma ma tafx minnu ġej u fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għamel li l-qaddejja tiegħek ixandru il-kelma tiegħek bil-kuraġġ kollu. Dan huwa li rajna illum fl-Atti tal-Apostli din it-talba li għamlu hawnhekk Pietru u Ġwanni u sħabhom u n-nies l-oħra wara li kienu ġew mis-Sinedriju fejn qalulhom isma' tkomplux ix-xandru li Ġesu ħaj. U dawn meta ltaqgħu flimkien għamlu din it-talba biex ikomplu ixandru l-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu. Kif fil-fatt tagħmlu il għaliex hawnhekk is-silta tispiċċa hekk. Bdew ixandru l-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu. Jien ġieni f'moħħi propju din is-silta meta qed nara lill-Papa il-jun illi iwassal il-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu. U jagħmel dan il għaliex metu jitkellem fuq il-bżonn tal-paċi li aħna naħdmu il-koll kontra il-gwerer u l-konflitti li joħolqu tant vittmi. Meta jitkellem fisem il-vittmi innoċenti, fisem it-tfal li ma jaħtu xejn u li qegħdin jispiċċaw vittmi u tant nies oħra wkoll. Meta jitkellem favur dawn in-nies, il-Papa jdi wassal il-messaġġ, il-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu. U għalhekk meta tara ċerta kritika wkoll minn min imissu jaf aħjar bi kliem ta' disprezz lejn il-Papa, kliem tal-mistħija, illi għax il-Papa qed jitkellem propju fuq dan li huwa essenzjali fil-messaġġ tal-Għid. Ġesu kull meta der dejjem qal islim għalikom, iwassal il-paċi. U l-Papa fuq dan qed jitkellem. Kemm importanti li aħna lek inkomplu ninsistu
illi il-kelma ta' Alla għandha titwassal bil-kuraġġ kollu bħalma qed jagħmel il-Papa minkejja kull anki oppożizzjoni min nies illi misshom jafu aħjar. Il għaliex inti missek taf li l-Papa jgħatem biex iwassal il-messaġġ ta' Ġesu, mhux biex jindaħal fil-politika jew jindaħal f'affarijiet oħra. Ma meta l-Papa qed iwassal dan il-messaġġ bil-kuraġġ kollu għandu jsib l-appoġġ tagħna il-koll kemm aħna. U dak li jagħmel Ġesu wkoll fl-Evanġelju llum. Il għaliex Ġesu jiltaqa' ma' Nikodemu, dan huwa wieħed mill-kbarat. Nikodemu kien sinċier il għaliex għalkemm kien wieħed mill-kbarat tal-Lut, però beda jara f'Ġesu xi ħaġa speċjali. U rrid jiltaqa' miegħu, u Ġesu li jiltaqa' ma' kulħadd u min hu minni, iltaqa' miegħu bil-lejl. Ma tax miegħu bil-lejl il għaliex dak kienu l-ħinijiet ta' Ġesu, il-ħinijiet meta tiltaqa' miegħu s-soltu, ma iltaqa' miegħu bil-lejl għax Nikodemu naturalment rid imur hemmhekk fil-kwiet, biskiet u ma jaf biħadd. Imma li Nikodemu jgħidlu, jekk ma titwelidx mill-ġdid, ma tarax is-santna ta' Alla. U dan għal-bidu beda jaħseb xi ġifieri titweled mill-ġdid. Tkun anzjan, tsir terġa' tarbija, ma mhux fuq hekk kien jitkellem Ġesu, fuq it-twelid mill-ġdid bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Illi imbagħad jgħinna biex aħna nħarsu b'mod ġdid lejn il-ħajja. Qed jgħid dan lil wieħed mill-kbarat hemmhekk tal-Lut, ġifieri wieħed mill-mexxejja reliġjużi Nikodemu. U qed jgħidlu b'mod ċar hekk trid tagħmel biex tara tassew is-santna ta' Alla. U dan hu l-messaġġ li jagħti lilna wkoll il-mulej llum. Irridu aħna nitwildu mill-ġdid f'dan is-sens li nħallu l-Ispirtu ta' Alla jibdel il-mod kif kultant nirraġunaw aħna, kif kultant naħsbu biex tassew nirraġunaw kif irid Alla. U semmejt il-kwistjoni tal-gwerer il għaliex tista' tidħol mentalità li aħna nitkellmu fuq il-gwerra, issa qed nitkellmu fuq xi logħba din, fuq xi logħba li tagħmel illum u ma tindunax illi il-gwerra toħloq dejjem dannu kbir, mhux biss għal-ħsara li tagħmel imma n-nies li jispiċċaw vittmi. U aħna huwa importanti li nitlu f'dil mentalità tal-mulej li jgħidilna jien irrid nagħtikom il-paċi. Jien irrid li intom tkunu strumenti tal-paċi u li twasslu din il-paċi. Mhux titlu f'dil mentalità ta' konflitti, ta' ġlied u ta' jiddomina minnu l-ħawa. Il-Papa semma espressjoni interessanti ħafna importanti. Jgħid kemm importanti li aħna nodu attenti minn min ikollu id-delirju tal-omnipotenza. Id-delirju ġifieri titla' f'moħħok taħseb li inti se tikmanda l-kulħadd. Mentri Ġesu jallimna li aħna qegħdin hemmhekk biex tassew naqdu b'imħabba, b'ġenerożità u li naħdmu tassew għal ġid tal-bniedem. Ejjew nitolbu l-mulej llum biex jgħinna nitwildu mill-ġdid permezz tal-kelma tiegħu u tal-qawwa tal-Ispirtu tiegħu ħalli ħsibijietna u qalbna ikunu dejjem kif irid minna hu u jkunu dejjem tassew mimlijin bl-Ispirtu tiegħu. Miġburin flimkien din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew inresqu t-talbiet tagħna lil Alla kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xandar il-kelma tiegħek bil-kuraġġ kollu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna wkoll nitwildu mill-ġdid bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek ħalli ħsibijietna u qlubna ikunu dejjem kif tixtieqhom inti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati mulej l-għanuna tiegħek il-morda kollha, daw kollha li għaddejjin mixi tbatija l-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta,
u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex bi kliemna dejjem infaħru u nsebħu l-isem imqaddes tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied għadhom kollu li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tgħinna nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu mulej għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem mulej il-aħħom fiħdanek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna nqattal li qed tagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej mnidejk is-sagrifiċċju u t-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar nixandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sjenata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth ta' ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dubietna bħalma naħfru mill-ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' ħsier bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' xi 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Offru dan il-Rożarju l-lum għal-Papa il-jum fil-vjaġġ li se jibda propju l-lum fl-Afrika, f'pajjiżi tal-Afrika, biex il-mulej jagħtih l-għajnuna u l-qawwa fil-qagħdi tal-missjoni tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżina ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sidna Marija marret iż-żuli qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sija Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem.
Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun tritint kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitta Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missina inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imberkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li jisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitta Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li jisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħluwa quta matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak rajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turuframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina medinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Tewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddishom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel Arkanġu tħollarina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-inferni x-xitan u l-ispirti s-sena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatinna nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħpetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, birek it-tlok glorju saħa fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, birek San Giuseppe Rus kassismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.